Fl-aħħar jiem 1750 soldat tal-Forzi Armati ta' Malta irċevew l-ewwel paga biż-żieda maqbula fil-ftehim kollettiv li ġie ffirmat f'Novembru li għadda. Fost dawn hemm il-Kaptan Emanuel Buġelli li ma' dan l-istazzjon spjega s-sodisfazzjon li ħass meta ra żieda fl-aħħar ċekk tas-sena li għadha kif intemmet li se tissarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar għalih u għall-familtu. Dal-paga ħadna żieda li kienet miftehma fil-ftehim kollettiv. Ovvja kien hemm sodisfazzjon kbir kemm min-naħa tiegħi personali u kemm min-naħa ta' sħabi. Is-soldati affettwatilhom ħafna l-moral tagħhom għax jafu illi l-għajxin tal-familji tagħhom se jmur ħafna iktar il-qudiem. Il-Kaptan Buġelli li jaħdem fuq il-baħar huwa responsabbli minn lanċa ta' 87 pit qal li meta wieħed jiġi apprezzat jagħmel xogħlu b'aktar dedikazzjoni. In-natura ta' xogħol tagħna tinvolvi minn xogħol fuq l-immigrazzjoni, salvataġġ, sorveljanza tal-kosti Maltin u tal-blata kontinentali. Ovvja illi dan il-ftehim huwa importanti ħafna lina għax qed jindika li xi ħadd kellu l-kuraġġ itina valur aħjar għal xogħolna. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri fakar kif fi żmien li kien hemm min rid jitfa' lis-soldati l-ħabs, Gvern Laburista kienet jinnegozja mal-istess soldati biex jintlaħaq ftehim li jissarraf f'kundizzjonijiet aħjar. Meta bħala Gvern konna din ninnegozjaw, imbagħad wasalna fi ftehim mas-soldati kont naf li huwa ftehim b'saħħtu ħafna fejn jagħti kundizzjonijiet bla preċedent lis-soldati tagħna. Però meta fl-aħħar jiem dawk is-soldati rċevew il-pagi, rċevew il-payslip tagħhom u rrealizzaw kien verament kien tajjeb, kien moment naħseb ta' sodisfazzjon illi ma stennejtx illi ħajkun hemm daqstant ħaddiema, membri ta' familji fl-aħħar mill-aħħar illi ħajrikonoxxu dak li jagħmel il-gvern magħhom. Flimkien ma' dawn is-soldati, 270 ħaddiem tal-Protezzjoni Ċivili wkoll bdew jirċevu żidiet maqbula fil-ftehim kollettiv li ġie ffirmat is-sena li għaddiet.